Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 55 każ ġdid ta' Covid-19. Dan ifisser li t-total ta' każi rreġistrati sa mill-bidu tal-pandemija f'Marzu tal-2020 issa qed jammontaw għal 29,833. Tħabbar ukoll li bejn l-Erbgħa u l-Ħamis ma ġiet irreġistrata l-ebda mewt kawża ta' dan il-virus. Il-vittmi kaġun tal-pandemija għadhom jammontaw għal 403. 45 persuna oħra fiequ minn dan il-virus wara li kienu ttestjaw pożittiv. Għalhekk il-persuni mfejqa jammontaw għal 28,842. Sal-erba' 78,139 kienu t-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża tal-vaċċin. Intant is-Supretendent ta' Saħħa Pubblika Charmaine Gauci waqt intervista li tat li Times of Malta insistiet li bil-miżuri li qed jitneħħew dejjem qed jiżdiedu aktar ir-riski li jiżdiedu l-każi pożittivi. Il-Professur Gauci stqarret li l-miżura tal-ilbies tal-maskri b'postijiet pubbliċi kif ukoll id-distanza soċjali għalissa ser jibqgħu fis-seħħ anke minħabba l-fatt li l-ħwienet ser jiftħu mill-ġdid mis-26 ta' April. Fil-fatt il-Professur Charmaine Gauci stqarret li l-maskri għandhom jibqgħu jiġu milbusa anke fix-xhur tas-sajf u anke fuq il-bajjiet. Jitennit l-importanza li wieħed jilbes il-maskra hekk kif jitla lura mill-baħar. It is more beneficial to keep on wearing a mask rather than not allowing shops and other businesses to continue working. Mistoqsija jekk hemm xpjan dwar meta ser inkunu nistgħu noħorġu fil-pubbliku mingħajr maskra, Charmaine Gauci stqarret li dan jiddependi mis-sitwazzjoni u mill-każi pożittivi.